Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Id-Dipartiment tat-Tindif u l-Manutenzjoni jinsab għaddej bl-aħħar preparamenti tekniċi biex jibda juża robots awtomatizzati ħalli jnatfu postijiet pubbliċi. One juża assista l-sessjoni ta' preparazzjoni kmini filgħodu fejn stajna naraw tekniċi u ħaddiema tad-Dipartiment tat-Tindif jiffamiljarizzaw ruħhom ma' dan l-apparat ġdid u li hu ħabib tal-ambjent, hekk kif ħafna minnu jaħdem bl-elettriku biss. Fil-fatt, primarjament assistejna l-użu ta' sweeper robots u scrubbing robots li jikinsu u jaslu t-toroq rispettivament. Tkellimna mad direttur ġenerali tad-Dipartiment Ramon De Guara, li spjega kif se jkunu qed jaħdmu dawn ir-robots li inkorporaw fih danhom teknoloġija ta' intelligenza artifiċjali. Fost oħrajn De Guara spjega kif dan il-makkinarju jaħdem permezz ta' rotta li tkun ipprovduta lilu mit-tekniċi u l-ħaddiema tal-istess dipartiment filwaqt li bis-sensors tiegħu jara li jieqaf kull darba li jsib ostaklu qudiemu u bekk ma jkunx ta' periklu għall-pubbliku. Spjega wkoll kif l-uffiċjali tad-dipartiment ikunu jistgħu jsegwu l-ħidma ta' dawn ir-robots b'mod dirett kemm minn ċentru tal-operat kif ukoll minn pjattaformi apposta fuq il-mobiles. Dan ħalli f'każ li jkun hemm bżonn l-intervent tagħhom fuq il-post, dan ikun jista' jsir fl-inqas ħin possibbli. Dan l-investiment kollu jikkumplementa miegħu investiment li qegħdin nagħmlu f'control center fil-binja tal-amministrazzjoni tagħna. Il-control center se nkunu qegħdin insegwu dawn il-makkinarju, l-magni minnhom infushom jibatulna id-data il-ħin kollu ta' l-operati li jkunu għaddejjin bih. Jiġri kif magna se tkun qiegħda għandha xi ħsara, jew mhijiex daqshekk produttiva, jew għandi xi tip ieħor li għandha bżonn ta' intervent bin-nies tekniċi tagħna se tkun qed timmarka fil-control center tagħna u ovvjament għandna nies apposta li se jkunu on standby sabiex insiru l-interventi meħtieġa. Luana Borċ, ħaddiema fih dan id-dipartiment, spjegat kif ir-robots li jużaw l-ilma wkoll jagħmlu dan b'mod awtomatiku u sansitra jiffiltraw l-ilma li jużaw u jiġbruh mit-triq wara li jintuża. L-ilma tirriċiklah terġa' tirriċiklah meta tkun waslet biex terġa' timla, terġa' tmur lura posta timla u terġa' tmur lura tkompli fejn ħallit. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield filwaqt li tenna sodisfazzjon għall-implementazzjoni ta' dan l-investiment ta' 7 miljun euro irrimarka kif l-ewwel lokalitajiet li fihom se jibdew jintużaw dawn ir-robots se jitħabbru fil-jiem li ġejjin. Fil-jiem li ġejjin dawn se jkunu qegħdin narawhom fit-toroq tagħna f'ċerti lokalitajiet li qed iridu nħabbru fejn se jkunu deployed. L-użu ta' l-intelligenza artifiċjali hija il-pass li jmiss biex pajjiżna nieħdu ħsiebu.